Minkejja li f'dawn l-aħħar ġimgħat pajjiżna reġistra każijiet għoljin ta' COVID-19 minħabba l-varjant Omicron li nfirex mad-dinja kollha, m'hemmx pressjonijiet fuq l-isptarijiet f'pajjiżna. Għal dan it-tabib ewlieni tal-Gvern Dr. Walter Busuttil waqt il-programm One Breakfast. Huwa qal kif din il-pressjoni naqset minħabba raġuni ewlenija il-vaċċin. Waqt li issa l-servizzi għadhom għaddejjin, pazjenti fl-ITU għandna, imma meta tqis li sa ġimgħa ilu kien qed ikollna 1400 pazjenti pożittivi kuljum, kien fl-ITU kellna 7, 8, 6 bħalissa għandna 8 pazjenti fl-ITU. Dr. Walter Busuttil sostna li ż-żewġ dożi tal-vaċċin huma effettivi, imma bħal tilqim ieħor meta jgħaddi ċertu perjodu ta' żmien, l-effett tal-vaċċin jibda jonqos. Spjega li meta wieħed jieħu d-doża tal-booster, il-protezzjoni kontra l-virus tkun iżjed effettiva. Waħna nafu li l-booster jgħin biex inaqqas kemm iktar nies jidħlu l-isptar, kemm nies iktar jimirdu, kemm nies iktar jinfettaw il-xulxin, avolja nafu li jkun hemm breakthrough infections, nafu li bil-booster ħannaqsu iċ-ċans li jkun hemm infection spread ukoll. Dr. Busuttil qal li jekk wieħed iqabbel il-proporzjoni ta' nies li qegħdin fl-ITU li ma ħadux il-booster huwa aktar għoli minn dawk li ħadu l-booster. Spjega kif mit-tmien pazjenti li hemm bħalissa fl-ITU, 3 minnhom ma ħadu l-ebda tilqima u l-oħrajn li ħadu t-tilqim iżda għandhom komplikazzjonijiet minħabba kundizzjonijiet oħra.